Kif qed toqrob il-festa ta' Salvatur, il-Knisja ta' Ħallija qed tilbes libsa ġdida wara programm ta' restawr li ilu għaddej għal aktar minn 4 snin. Net News żar il-Knisja ta' Salvatur f'Ħallija fejn laqana l-kappellan Dun Joe Cilja u spjega li meta laħaq kappellan tal-lokalità ix-xogħol kien diġà imbeda fuq il-petturi tas-saqaf xogħol il-pettur Giuseppe Cali mill-predeċessur tiegħu. U spjega li wara s-saqaf il-Knisja mbarkat fi proċess ta' restawr estensiv miċ-ċin tal-isfel, mod partikolari l-induratura li f'ħafna postijiet kienet iddeterjorat sew u kellha ssir minn ġdid. Xogħol ieħor sar fuq il-kwadri kollha tal-Knisja. Għamilna wkoll ħafna xogħol ta' restawr fuq il-pitturi kollha, il-kwadri kollha tal-artali li għandna fil-Knisja u ħut minnhom kienu għadhom qatt ma nqalhom mill-bidunet illi kellhom bżonn kbir ta' restawr intensiv fuqhom u ġew restawrati prattikament kull kwadru tal-Knisja. Fil-fatt is-sibt li ġej meta toħroġ il-vara titolari minn Niċċa se jkun żvelat l-aħħar restawr dak tal-pitturi tal-Madonna tar-Rużarju u tal-Madonna tal-Karmlu. Restawr ieħor kien dak tal-irħam tal-10 artali madwar il-Knisja kif ukoll l-injam ta' sopraporti u arkati. Dan kollu spjega Dun Joe Cilja qed isir fl-isfond ta' ċelebrazzjoni ta' żewġ anniversarji importanti għall parroċċa. Din is-sena fl-okkażjoni din is-sena qegħdin infakru żewġ anniversarji importanti tal-Knisja qed nirreferi għal 425 sena mit-twaqqif tal-parroċċa ta' Ħallija meta Ħallija nqata' mill-parroċċa ta' Birkirkara, Sant'Elena, meta nqata' minn dik il-parroċċa 425 sena u qegħdin infakru wkoll it-325 sena mill-ewwel ġebla ta' din il-Knisja. Minn barra l-pitturi s-sibt li ġej fil-fatt se jkunu mżanżna wkoll żewġ linef ġodda li kienu manifatturati fil-Bohemja fir-Repubblika Ċeka. Il-kappellan kellu kliem ta' ringrazzjament għal parruċjani u benefatturi li l-ġenerożità tagħhom kienet strumentali biex dan il-programm ta' restawr jitlesta. Lill-poplu kollu ġenerali fejn kull meta ressaqt it-talbit tiegħi dejjem wera entużjażmu anke fil-ġabrit li nagħmlu ta' kull xahar. Il-ġbir li qatt Alla jbierek kull xahar dejjem żammejna r-ritmu tajjeb fil-ġabra speċjali. Barra minn hekk ngħid grazzi mill-qalb il-benefatturi kollha, ħafna minnhom anonimi illi jtuk jgħidulek ħal Knisja għax laqgħet jaraw ix-xogħol isir dak li jkun qed itilek minn qalbu u jgħidlina nafda fikom għamlu tixtiequ intom għax ix-xogħol qed jidher. Issa l-attenzjoni se ddur fuq ir-restawr u l-manutenzjoni tal-Knisja minn barra.